Esperti tas-saħħa lokali jemmnu li l-Omicron possibilment u l-aħħar varjant tal-COVID-19 li d-dinja se tara, li jfisser li hemm tama li fi żmien qarib se naraw it-tmiem ta' din il-pandemija li ħarbtet il-ħajja ta' kulħadd. Dan ħareġ f'intervisti li saru minn Times of Malta mal-virologu Chris Barbara u l-kap għal kontroll tal-infezzjonijiet Michael Borg, hekk kif pajjiżna fl-aħħar ġimgħa ra l-ogħla ammont ta' każijiet ta' COVID mill-bidu tal-pandemija s'issa. Madankollu, statistiċi juru li minkejja li l-varjant jinferex brata iktar maġla dan mhux qed iħalli impatt daqshekk gravi fuq dawk li jaqbadhom. Tant li r-rata ta' pazjenti fl-isptar Mater Dei baqgħet relattivament baxxa meta tikkunsidra l-ammont ta' każijiet attivi. Barbara qal li l-fatt li l-varjant qed jinferex brata daqstant maġla madwar id-dinja iżid iċ-ċans li l-pandemija tinqered brata maġla wkoll. Minkejja dan, l-importanza li kull persuna titlaqqa b'mod sħiħ tibqa' fuq fom kull professjonist, hekk kif mingħajr it-tilqim tal-maġġoranza tal-popli, iċ-ċans li l-pandemija tinqered tkun diffiċli.